ħan għamlu ħsepiħor mill-bried kata ġesu fuq il-muntanja fej jgħidilna ħadd ma jista' jaqgħod iż-żewġ sidien. Għax jew se jobot il-wieħed u se jħobb il-ieħor, jew se jaqbad ma' wieħed u se jiddisprezza lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu l-Alla u lill-Mammona. Issi tasmawiet. Għatina qalb li hija miġbuda għall-kelma tiegħek sewa sew kif għadna kif smajna. Kelma tiegħek musbiħa rġlejna d-dawl għal modija tagħna. Għal-kelma li tagħtina l-ħajja li tmantnina fil-ħajja. Għamil mulej li bl-ispirtu tiegħek, l-ispirtu tal-qdusija, l-ispirtu tal-verità, aħna nikbru bħala dixxipli ta' Ġesù u ma naqgħux f'dik il-nasba li insejħulu sit-sit man bat ma namlux dak li jgħidilna. U għalhekk nitolbuk mulej biex blef minn fuq bit-qawwija tal-ispirtu tiegħek aħna mhux biss nisimgħu ma attwalment ikollna l-kuraġġ illi namlu assessment sinċir ta' nfusna fit-daw tal-kelma tiegħek sabiex neħħu dak li huwa ingombru, dak li huwa tfixkil għalina fil-waqt li niġġebdu l-qudiem sabiex nsiru nafu kaħjar. U dan tolbuħ għal ġieħ ta' ibnek Ġesù. Amen. Ħadd ma jista' jaqgħod iż-żewġ sidien. Għax jew jobot il-wieħed u jħobb il-ieħor jew jaqbad ma' wieħed, jiġri jkun fidil ma' wieħed imbagħad jistmer lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu l-Alla u l-Mammona. Kif jgħidu l-assenza fil-fliex kien iż-żgħar. Hawnhekk Ġesù bħala t-tabib tar-ruħ tagħna qiegħed ipoġġi sebgħu fuq ferita illi ħafna mid-dixxipli tiegħu jinqabdu illi jinqabdu bħala ħatja. Il-ħajja tagħna mhijiex dritta mhijiex sewwa kif suppost tkun. Nixtiequ li tkun u dik l-ambizzjoni tagħna li noġbuh il-mulej. Suppost fil-xogħol tagħna naħdmu, fil-lob tagħna nilħabu u fil-qima tagħna nqimu. Però wieħed osservatur jismu Gordon Dahl qal nqimu x-xogħol tagħna, naħdmu fil-lob tagħna u nilħabu fil-qima tagħna. U veru, kollok taħseb ftit, ħafna minna x-xogħol jidorizzawh, jagħmluh l-Alla tagħhom, jgħixu għax-xogħol. Naħdmu fil-lob tagħna u vera kif nieħdu sen fl-isport mhux inxaqqu l-għaraq tad-demm. Imbagħad nilagħbu fil-qima tagħna. Bħal ma qed jiġri f'ħafna knejjes fejn suppost niltaqgħu biex nagħtu qima l-Alla fl-ispirtu fil-verità, niltaqgħu biex nilagħbu u biex nieħdu pjaċir u ddivertu flimkien. Il-ħajja tagħna mhux qed tmur rend il-maqluba biex tinduna kemm aħna maqlubin vera. Għal-maqlubin. U ta' bil-ħaq Ġesù hawnhekk f'din il-pritka tiegħu qiegħed jurina li l-prijoritajiet tagħna ħafna drabi jinstabu maqlubin, jinstabu rashom l-isfel. Ma tistgħux taqdu l-Alla u l-Mammona jgħidilna. Mhux għax ma tista' tipprova li qed jgħidilna hija li ma jnexxilekx. Mhux impossibbli li it-tile l-qamar f'buzziqa ta' sapun. Possibbli. Imma ħafna affarijiet nippruvaw nagħmluhom ħaddieħor qed jafżan li mhux xejn ixxiena u xort nippruvaw nagħmluhom. U l-ħasra ta' ħafna dixxipli hija li ninqabdu f'din it-tellieqa tal-ġrieden ħsibna biex nimitaw u nikkupjaw x'qed jagħmel ħaddieħor u ma nagħtux widen għall-kelma ta' Ġesù Kristu. F'hawnhekk qed jgħidilna li ma tistgħux il-taqdu propjament ma tistax tkun il-sir il-kelma dulos ma tistax tkun il-sir ma tistax tkun possedut minn Alla u mill-flus fl-istess ħin. Mammona tfisser il-ġid tad-dinja jew il-flus ħafna traduzzjonijiet bl-Ingliż jaqilbuha ma tistax taqdi l-Alla u l-flus li hija korretta. Għax il-flus huma l-simbolu tal-ħidma tiegħek tal
potenzjal tiegħek x'kapaċi tagħmel, ġesu qed jgħidilna ma sax taqdir l-Alla u l-Mammona, mhux qed jgħidilna li m'għandniex ikolna impjieg biex indaħlu s-salarju u l-paga tagħna biex ngħixu biha. Imma ma tistax tkun esklusivament devot li Alla u fl-istess ħin esklusivament devot lejn il-flus jew lejn il-ġid ta' dinja. Palma, l-ġimgħa l-oħra smajna minant sidna Ġesu wkoll illi l-għajn ma tistax tkun diviża, titkun iffukata. Titkun għajn b'saħħitha iffukata fuq dak li David jgħid jiena din ħaġa waħda xtaqt ngħad il-mulej. U nibqa' fittixha li jiena nammar fid-dar tal-mulej, nimmedita fit-tempju tiegħu biex nara wkoll il-ġmiel ta' Alla. L-istess ħaġa allura l-qalb ma tistax tinferaq, ma tistax tkun diviża. Xi nies, naħseb ħafna nies jippruvaw iservu żewġ sidien fil-ħajja. U dina vera anke bħala Kristjani diffiċli illi naslu f'dak il-punt fejn ngħidu sinċerament jiena qiegħed inġib ruħi bħala l-sir tal-Alla. U tafu illi l-sir tal-Alla hija deskrizzjoni komuni ħafna għalina l-insara. Pawlu, per eżempju, jien, Pawlu, apostlu ta' Ġesu Kristu, jew l-sir ta' Ġesu Kristu, tifhem, ħafna drabi naqra waqgħa dej, ma l-kelma propja hija l-sir. L-sir, inti m'intix tiegħek innifsek. Inti tappartieni, inti l-proprjetà ta' ħadd ieħor. U hekk aħna fir-realtà, għax Krist meta ngħidu Kristu f'dina, Kristu xtrana u għamilna poplu tiegħu, għamilna niesu. U allura aħna issa servi tiegħu. Però ħafna nies jippruvaw iservu żewġ sidien xorta waħda. Jonaraw l-Alla nhar ta' ħadd jekk kienu konvenjenti, iservu lill-Mammona mit-tnejn sal-ġimgħa u s-sebt jiddedikaw ħalli jonfushom għal-sport u għal-divertiment u għal-pjaċiri tagħhom. Din il-mentalità tistma' il-fidi bħala delizzju. Il-fidi tagħna tiġi li hija waħda mill-ħafna realtajiet tagħna nfusna. Palma immur fejn fjena nattendi it-tali klabb u naħdem fit-tali xogħol. Il-fidi hija wkoll kompartament minn ħajti. Meta suppost il-fidi tlewwen u tinfluwenza l-ħajja kollha tagħna. Il-ħajja komprensiva kollha tagħna. Difatti ħafna nies jimmaniġjaw illi ikollhom impjieg, ikollhom hobby jew tnejn, xi delizzju l-awlin, però l-iżball huwa wieħed fundamentali meta nirraġunaw illi nistgħu niddedika ħajti biex insiru Sinjur. U fl-istess ħin illi ħankun dixxiplu ta' Ġesu, inkunu qegħdin nagħmlu żball fundamentali. Inkunu qegħdin nisimgħu l-Alla bħala wieħed mill-impjegaturi tagħna, wieħed mill-employers tagħna. Wieħed minn ħafna. U allura dak huwa żball. Għaliex Alla huwa s-sit assolut u uniku illi l-bniedem b'dover għandu jkollu. Wieħed jista' jaħdem ta' skrivan, waiter, footballer, fl-istess ħin vera. Ġifieri kollu dan tliet attivitajiet u minnhom qiegħed anke idabbar xi ħaġa. Jagħti ħin għal kull impjieg, però meta niġu biex ngħidu mela jiena salvat minn Ġesu Kristu. Ħafir id-dnubieti sejjaħli biex inkun dixxiplu tiegħu. Tajjeb? Kemm mill-24 sija kuljum għandi niddedika għalih. Dik il-mentalità li fejn nafina sija sakemm forsi nitlob u naqra kapitlu mill-Iskrittura u mbagħad ukoll irid immur darb tnejn u tlieta nattend il-Knisja. U allura għandek garzella waħda mill-ħafna garzelli ta' ħajtek iddedikata għal Ġesu u għas-servizz tiegħu. Ġesu qed jgħid li impossibbli. Ma tistax taqdil Alla u lil Mammona. Ħad tispiċċa li jew tkun devot lil wieħed u l-ieħor titraskuraħ, jew tħobb il-wieħed u lill-ieħor tiddisprezzah. L-istampa li qed jagħtina Ġesu hija waħda totalment differenti. Hija kwistjoni li l-qalb
tista leċitament tkun marbuta ma' kurjos wieħed, ma' sit wieħed. Ma' sit wieħed. Mhux ma' ħafna. U allura anke kien għand impjieg u fena fjena il-supervisor jew il-surmast jew u minu ta' fuqi li qed iħaddimni u jħallasni, tajjeb, dak huwa sit ukoll. Imma ir-relazzjoni tiegħi miegħu tajb titkun imlewna u influenzata u determinata mill-relazzjoni tiegħi ma' sidi Ġesu. Altrimenti, il-ħajja tagħna tiġi waħda totalment maqluba. Għaliex? Jekk inti se tkun jekk ħadkun marbut ma' mammona, mammona il-flus, il-materializmu, se jiddomanda kollox. Kollox. Allow il-forsi tajt lele kapaċi nimmanġja. Kapaċi nimmanġja. Kaw jena li bizzejiet, jena sensibli bizzejiet, naf xan dinamel. Naf kema għandim il-ġurnata nati għal din l-intrapriza tijaj, il-naffanza l-qoddim, t-għalit f'ir marrit immut senjur, dak u għalant għajtek. Taħseb illi mammona se jkun lenient miegħek. Difatti, mal-mixja ta' snin tinduna il-mammona jiddomanda kollox minnek. Ħinek, l-enerġija tiegħek, ir-risorsi kollha tiegħek. U ħasra li naraw nies illi verament jispiċċaw biex jeqirdu familthom, jeqirdu saħħithom għaliex huma skjavi huma l-sira ta' mammona. Mentri jekk il-lealtà tagħna hija malla, għal darb'oħra Alla jiddomanda kem minna? Kollox minna. Alla jiddomanda kollox minna. Jiena huwa l-mulela tiegħek, il-mulela tiegħek hu mulej wieħed u inti għandek tħobb. L-mulela tiegħek qalbek kollha, ruħek kollha, ġismek kollu, moħħok kollu, bis-saħħa kollha tiegħek. Vera? Xi ħaġa din xi ħaġa bażika, xi ħaġa fundamentali. Illi l-Alla irridu nħobbuh u nservuh bil-fakultajiet kollha tagħna. Inqas minn hekk, mhuwiex aċċettabbli. Il-livell ta' servizz li tagħtina l-Iskrittura huwa wieħed komprensiv. Ara kif jirraġuna Pawlu fil-Rumani 6 fejn jgħidilna illi ma tafux intom li l-ilmin tagħtu ruhkom bħala l-sira biex tobduħ il-siru il-sira ta' dak li tobdu sew ta' dnub għal-mewt u sewa ta' l-ubbidjenza għal-ġustizja. Ma' niżuħaj l-Alla, li jintom kontu l-sira ta' dnub. Imma minn qalbkom issa obdejtu dik l-għamla ta' talim li għal jintom kontu kommessi jew kontu motin. Billi ħlistu mid-dnub issa sirtu il-sira tal-għajxien ġust qudiem Alla. Nitkellem bħala bniedem jgħidilna, meħabba d-dufija ta' ġisimkom. Għax bħalma tajtu l-membri ta' ġisimkom biex ikunu l-sira tal-faħx u tal-ħażen għall-ħażen, hekk issa għatu l-membri ta' ġisimkom biex ikunu l-sira tal-ġustizzja għall-dusija tagħkom. Din hija t-tip ta' lingwaġġ illi bija tindirizzana l-Iskrittura. Il-servizz tagħna lil-Alla jrid ikun komprensiv b'kull ma għandna. Bl-intelligenza kollha tagħna, bis-saħħa fiżika kollha tagħna. Iva anke meta qegħdin nagħmlu affarijiet li jagħmlu kulħadd. Ikel u xorb u qed tilbes u qed issuq il-karozza jew qed taħdem ġo fabrika. Ix-xogħol, is-servizz kollu tagħna għandu jkun moti lill-Alla. Dak il-ħsieb konxju li aħna qegħdin inservu lilu. Alla u mammona. Alla u l-flus huma żewġ sidien diametralment opposti għal xulxin. Opposti għal xulxin. Ma jistgħux jaqblu ma' xulxin. Ma jistgħux jeżistu flimkien fl-istess qalb. Huma rivali ta' xulxin, huma kompetituri ta' xulxin u jeskludi xulxin. Bħalma ż-żejt ma jitħallaġġ mal-ilma. Mammona jew il-flus jew il-ġita lid-dinja jiddomanda li inti timxi bil-vista. Li timxi b'dak li jaraw għajnejk u b'dak li tħoss. Bidejk il-mazz tal-flus u kemm hu kbir il-kont tal-bank bil-vista, bil-sensi tagħna. Mentri l-mulej jiddomanda
اللي احنا بحال الدشيبلي تيو نمشو بالفيدي نمشو بالفيدي سكون ديك التامه اللي هو تانا اللي برابارا بوست علينا وسيجا يجي باش يخدنا عندو عشان احنا ما نبرتنوش على دين الدنيا الستامبا تال بلغرين سوبوست ايا اسا انجريند جو فينا سوبوست ايا امنعشا في الروتانا اللي احنا عونك عديين من عوك ووقت اللي احنا عديين بحالتك البلغرين اللي عندو دستيناتسيون في مخو طيب ما تستاش تتقل ما استاش تحل حفنا انغمبرو اللي فشكلك ما طول الطريق هاي كله بزون الفلوس هاي كله بزون للبيس هاي كله بزون فين ترقط على ما طول العيفة اما يبقى الفات اللي احنا ما نبارتنوش قد الدنيا قد نستناو بلت اللي عطر تجي البني والاركتات تاعها هو الله النفسه نكمبلو مامونا jiddomanda minna l-ambizzjoni mondana, l-ambizzjoni ta' d-dinja, r-rivalità, l-kompetizzjoni. U ħafna drabi xiġri u koll it-traskuraġni fl-etika. Mi qed ifittex li jsir sinjur u dedikat għal dakilan jibda iġannat fl-etika, jibda jillabazza, jibda jilab bil-etika u bil-morali. كلش يعد يبدا الحزه يبدا يمزلو تعطيش كاس هتفهم ديكيا الاسبيرينس تاع حفنا ناس جراوكو ماركس اللي كان كوميديان تما كي جاي تحفنا افاريت اللي نكزونا يايت دينياس دانو اسيت تاع الموراليتا تاعي وياك ما يوجبوكش عند سيت تيهور وما يتفتش اللي يسير في المامونا اكو عند السته مرالتاتيه اما ياك مش هنفتي ميك عند السته اخر مانتر كريستيان ما استاشي يراجون اكو شفير كريستيان عنده السكرتورا اللمبا على المودية تيهو ومش لست اللي يكمبرومتي روحو قال من البندالو غرا يدوماندا لوميلتا ولوبيدينسا الريدا التيسا تيهو jati kas it-twissijiet tal-Iskrittura, Ezekiel 28 pereżempju, għalli jgħidilna minħabba l-għana tiegħek qalbek tkabret. Minħabba s-sinjurija tiegħek li taħseb li inti sinjur materjalment. Qalbek tkabret. Mammona jiddomanda li aħna nfittxu l-ġejt temporanju, l-ġejt ta' tid-dinja li aħna nafu huwa ġejt għad-dini, ġejt li se jispiċċa. Mammona jiddomanda li inti tqim dak li l-Amerikani sejħulu the almighty dollar. U kultant jgħidu b'nofs ċajta, però fir-realtà tal-ħajja ta' bil-ħaq qegħdin jaduraw dak l-Alla aħdar li minn għalihom se jsalvhom. Alla jiddomanda mill-banda l-oħra li aħna nfittxu l-ħwejjeġ eterni, mhux il-ħwejjeġ ta' dinja, kolossin klieta, la darba mill-intom omtu ma' Kristu fitxu l-wejjeċ ta' fuq fejn Kristu jgħet fuq l-minija talla. Aħzbu, jew aħjar il-ħajatijak għandha tkun iffissata, ikkonċentrata, għawni lajn b'saħħitha, iffukata, aħzbu dwar il-wejjeċ ta' fuq, mhux il-wejjeċ tal-art. Għax intom mittu u ħajjitkom hija moħbija ma' Kristu falla, u meta Kristu li hu ħajjitna qatt jidher imbagħad intom ukoll se tkunu Murja miaw fil-glorja. Dik hija t-tama tagħna, l-Kristjan jgħix bit-tama ta' ħwejjeġ aħjar. Ħwejjeġ li ma jistgħux jiddiżappuntaw għax huma mwieda lilna minn Alla nnifsu. Il-mammona jiddomanda l-immedjat b'vis ta' qasira. Ta' issa, dak nista' nakkwista issa. Mentri l-mulej jiddomanda minna li ngħixu bit-tama. Li ngħixu ta' b'vis ta' twila. Vista twila, aħna nħarsu jgħid l-Apostlu Pawlu, mhux l-ħwejġ viżibbli, imma l-ħwejġ inviżibbli, għax l-ħwejġ viżibbli huma temporanji. Imma l-ħwejġ inviżibbli huma eterni. Hawnhekk nistgħu naraw il-kwalità tad-dixxiplar tagħna, xi kwalità tad-dixxipli aħna. Fux x'aħna kkonċentrat, fux x'aħna ffukati.
Nistan għajdu l-memx tiq tan nofs. Skjaf kif dġadna u posedut totalment, kontrollat kompletament u obbligat servi l-ħin kollu l-sit wieħed. Dak huwa l-skjaf. Dak huwa l-skjaf. Ġesu jsejħilna allura għal afdar singulari falla, afdar ikkonċentrat falla u bdjenza massima lejħ. Però fil-realtà tal-ħajja mhux dejjem jiġifiek. Anke fil-żmien apostoliku ġabu l-apostol kellu bżonn iċanfar lil dawk li jgħidu li huma insara. U jgħidulhom ersqu li Alla u hu jersaq lejkom, natfu jdejkom ja medinbin u saffu qalbkom ja intom ta' żewġ timħuh. Ġifieri il-periklu hemmhekk kien u għadu. Li nkunu ta' żewġ timħuh. Li jidrilna li kapaċi nservu lill-Alla u kapaċi nservu lin-nfusna fl-interessi personali tagħna. Tkun qed isserv il-mammona, ċoj il-flus u l-ħwejjeġ materjali meta inti tqiegħed valur hekk għoli fuqhom illi tpoġġi l-fiduċja u l-afdar tiegħek fuqhom aktarx milli fuq Alla ta' kull provvidenza. Hemmhekk nistgħu nindunaw kemm jew lil-min aktarx aħna qegħdin inservu. X'valur tpoġġi fuq il-flus. Huma mezz biex tgħaddi minn ġurnata l-oħra. Jew bihom jidhirlek qed tibni dal-imperu tiegħek biex inti tgħix indipendenti minn kulħadd u ħadd ma jkun jista' għalik. Kwa tisservi lill-mammona wkoll meta tħares lejn il-flus bħala s-sigurtà ultima jew s-sigurtà finali. U il-sors tal-kuntentizza tiegħek. Ħafna nies jirraġunaw imma li kieku jinnavvanza fis-soċjetà u li kieku mhux biss għandi dar, imma għandi villeġġiatura u mhux biss għandi karozza ma għandi tnejn għal ġieħna. Hemmhekk imbagħad inkun kuntent. Però nafu mill-esperjenza u minn dak li nisimgħu ma dan mhuwiex vera. Però kemm il-qalb tal-bniedem kapaċi tkun ingannata li nibqgħu niġru wara r-rieħ vera imur prova qbad ir-rieħ. Dejjem nħorġu diżappuntati. Servi lil mammona wkoll meta billi tkun tixtieq lilhom il-flus aktar milli tixtieq tgħix ħajja ġusta, ħajja li toġob lill-Alla. Li tkun ċittadin denju tas-saltna tal-Alla. Ewa, il-rikkezzi mhumiex ħsiena, ħanifhem. Rikkezzi. Li inti jkollok il-flus u jkollok il-ġid ta' id-dinja mhux ħażen fih innifsu, imma huwa perikolużi. Il-Bibja dejjem hemmhekk illi tiftilna għajnejna dwar il-periklu l-azzard illi inti tkun tgħum fil-flus. Huwa perikolus immens. Għana jew rikkezzi akkumulati jispiċċaw biex ikunulek nassa. Avolja inti forsi fil-bidu tajt le dan huwa l-proponiment tiegħi, nafsef għandi nasal, nafsef għandi sef innaqtasink. Meta l-ballun jibda l-snowball jibda jiżel l-muntanja, aktar ma jinżel, aktar jikber u jisir inkontrollabli. Il-rikkezzi akkumulati b'mod irraġonevoli. Għax aħna vera rridu niklu u jidu nilbsu rridu konna fenn noqodu, vera, dawn affarijiet bażiċi, imma illi ikollok tant maħżun li tgħid għamik jekk aħna sensibna jgħidu x'ħal nagħmel bieda. Ħaj spiċċa biex igawdi ħadd ieħor. Vera jew la? Il-rikkezzi akkumulati jispiċċaw ikunu nassa il għaliex għandhom ħabta jiddominaw il-moħħ. U hemm dominus sit. Il-flus isiru sidien tiegħek. Flok ma iservu lilek, int tibda servi lilhom. U dik hija l-idolatrija fl-għar forma tagħha vera. Pawlu bir-raġun immarka il-rejba bħala idolatrija. Għax qed tħares li l-flus palli kieku se jsalvawk. Min xi se jsalvawk il-flus? Vera?
Fużan daħabta jiddomina u l-moħ, l-interessi u l-attività tal-bniedem, ekk l-istaltna talla ma tibqax il-priorità tagħna. Kif Ġesu ħsejt aktar l-qoddim, fitxu mela l-ewwel is-saltna tas-smawiet u lajx il-ġust qoddiemu. U taħwejx kollha sekk huwa il-biss jew xorb jew kwalunkwe ħaġa neċessarja ġisem jiena tagħkom. Alla u alla ta' provvidenza. Alla mhux ħajinsa lill-uliedu, hux vera. Il-flus ikunu jispiċċa biex ikunu nassa wkoll ilax iħajruk għal-materializmu, iħajruk flok ma tfittex il-ħwejjeġ eterni, tfittex il-ħwejjeġ ta' bħalissa biskapitu għal-ħwejjeġ spiritwali. Tajjeb allura li insaqsu. Qed tipprova tagħmel l-impossibbli ilax jekk qegħdin inservu żewġ sidien, Ġesu jgħidilna hija possibbli, mhux se nexxilek. Sit wieħed jew ieħor se jiddomandaw u se jruk illi jew isservilhom wieħed jew inkella xejn. Qed tipprova tagħmel l-impossibbli? Kemm inti amministratur fedil? Għax bħala Kristjani aħna rridu nħarsu lejn kwalunkwe ħaġa li għandna. Dar, kont il-bank, karozza, kull ma għandna. Alla tawna. Alla tawna. U aħna obbligati li namministraw tajjeb. Li ħaddmu dak il-ġid, ħaddmu dak il-ġid bħal dak il-qaddejja fil-parabola, sit tom il-wieħed 10 minut, l-ieħor 5 l-ieħor waħda. U kienu żammhom responsabbli li ħaddmu dak illi ingħatalhom. Dak il-flus ma kinux tagħhom. Infatti meta sidhom ir-ritorna, id-domanda li jagħtuh lura dak li hu tiegħu. Int amministratur fidil, jiġifieri qed tħares lejn ġidek bħala dan huwa misluf lili biex inħadmu għal glorja ta' sidi. Kemm inti ġenerus u karitattevoli. Tonfoq iżjed fid-divertiment, pereżempju, milli tonfoq jew tagħti għall-avvanz tal-Evanġelju u tal-missjoni. Dik hija naħseb hawnhekk nindunaw għal min qegħdin ngħixu x'għalina nfusna jew għas-saltna tagħna. U allura skont il-każ irridu nindmu speċifikament. Ma nistgħux, ma raffordjawx li nisimgħu l-kuxjenza tagħna titqalleb ftit imbagħad ninsew kollox. Irridu nieħdu azzjoni. Pawlu jgħidilna intom dortu lejn Alla mill-idoli biex taqdu l-Alla ħaj u veru, biex taqdu lilu u lilu biss. Mhux dorna lejh u ġarrejna magħna l-idoli tagħna. Alla ma jissaporti u ma jittollera ebda kompetizzjoni miegħu. Irrid il-devozzjoni u s-servizz sħiħ tagħna. Din hija d-dijanjosi li qed jagħtina Ġesu, jiena ħansa jaħlu il-psikologu u l-psikjatra tagħna. Għax fil-vera sens tal-kalma ekku. Illum fis-seklu 20 il-psikoloġija u l-psikjatrija avvanzat ħafna branki ta' xjenza li huma mifruxa. Però jiena ħanħares lejn Ġesu u qiegħed ngħidilkom li huwa għaqli li aħna nagħmlu l-istess il-kol kemm aħna. Ħares lejn Ġesu bħala il-psikologu tiegħek. Huwa hu li jifhem fir-ruħ. Għax huwa għamilna. Ruħ li tammar f'ġisem. U jekk hemm xi ħadd li jifhem kif niffunzjonaw bħala bnedmin huwa proprju għal Ġesu. U wkoll Ġesu il-psikjatra tagħna li kapaċi jfejjaqna, kapaċi jagħtina l-kura matul din il-priedka kollha tiegħu fuq il-muntanja, infatti, qiegħed jikxef bħal meta inti tmur għand tabib, u t-tabib jgħidlek poġġi bil-qiegħda. U jibda jgħidlek kif aħna u rajt imma jibda jsaqsek il-mistoqsijiet. Jibda jagħmilek diagnosi biex jara fejn u x'inhi propjament il-marda tiegħek. U dawn il-mistoqsijiet li qajjem Ġesu s'issa, meta jgħidilna illi taħżlux it-teżura tagħkom fuq l-art fejn kamla tħassar u l-ħallalin jisiru, imma aħżmu fis-smawiet. Allura x'inhu l-iktar prezzjuż għalik? Għax dik hija l-mistoqsija. Emmu, it-tabib ta' ruħ isan, x'inhu l-aktar prezzjuż għalik? X'inhu t-teżor tiegħek? Kulħadd għandu teżor. Kulħadd għandu teżor. Kulħadd għandu affarijiet li huma eżies għalih. U ma jgħidx mingħajru. Dik l-aħħar.
it-tieni mistoqsija tal-psikologu suprem tagħna. Fuq xi jaffukat ħajtek? Fuq xi jaffukat ħajtek? Lajn, jekk lajnek jisingla, tara ċar u l-ġisem kollu jkun imdawwel. Il-musbih tal-ġisem hija lajn. Mela, il-focus, l-attenzjoni ta' ħajjitna fuq x'inhu? Dik hija mistoqsija tiegħu. Hija ffukata fuq Alla u fuq s-saltna tiegħu jew fuq innifsek u l-avvanzijek innifsek. It-tiegħek mistoqsija hija proprjament il-kwistjoni tal-lum. Ġesu qed isaqsina min qed jidderġik u min qed jikkmandak. Waqt il-mitluf jgħid, jien. Jien, immexxi ħajti, ħadd ma jindaħalli, dik hija il-mentalità tal-mitluf. Illi jaħseb li huwa ħieles meta huwa l-akbar skjaf, għax huwa skjaf tiegħu innifsu. Tal-passjonijiet tiegħu. Huwa magħluq fih innifsu. Il-mistoqsija, min qed jidderġik u min qed jikkmandak? U l-tweġiba korretta titkun sit wieħed, ma minu tas-sit? Minu tas-sit? Huwa Alla l-imbierek jew mal-ħwejxa tad-dinja. Hekk Ġesu u Ġesu biss kapaċi ifejjaqna minn dak li llum insejħulhom anxiety disorders u għaw ħafna. Ħafna nies li huma mtaqlin, depressati, qed jgħixu ħajja ħosbiena, dwejja, ma jafux għaliex, għas biss jafu għaliex. Qed tifhem, għaliex, għax l-idea tad-dnub hija eżiljata. Illum mhux indiema għandna bżonn, terapija. Terapija, tmur tagħmel sessions tiegħek mal-psikjatra. Il-bniedem imdejjaq bih innifsu u ma jafx għala. Ma jafx illi suppost maħluq biex jagħti servizz u jitgħallem iħobb lil Alla. Ġesu biss kapaċi jiffukalna il-vista tagħna, jagħtina l-abbiltà biex inservu sit wieħed u ġielna nirrealizzaw illi bniedem sensibbli jerfa' t-teżor tiegħu x'imkien sikur fis-smewiet fejn il-kamla u l-ħallil ma jistax jinfed u jisraq. U allura tajjeb li aħna naġixxu fuq din ir-riċetta tiegħu. Mhux lakemm tajt weħidna bil-ħila tiegħi personali ma nasalx biex nimxi fuq ir-riċetta ta' Ġesu, il-psikjatra tagħna. Imma Ġesu nnifsu għalina jieħan nibatilkom avukat ieħor, Paraklitu ieħor, l-Ispiritu Santu. U ekku, għanna l-Ispiritu Santu biex il-kliem tiegħu u d-direttivi tiegħu ma jibqgħux biss fuq il-karta. Imma nlaħmuhom, napplikawhom u nuru li aħna tabilħaq l-insira tal-Alla u meta ngħidu l-insira tal-Alla allura nkunu lħaqna l-vera libertà u l-vera kuntentizza tagħna. Amen.